5 snin illi matulhom seħ bosta rinnovar, inklużi swali St. Francis wieħed u 2, illi dalwaqt ser ikunu listi biex jilqgħu fihom sa 64 resident ġdid b'servizzi moderni u kmamar aktar komdi u personalizzati. Wasal ukoll sabiex jitlestat tin solar tal-blokka tal-farmaċija sabiex jiżdied bi 800 metru kwadru l-ispazju ta' ħażna ta' materjal mediku u farmaceutiku. L-ispiżerija tagħti servizz lir-residenti kollha ta' St. Vincent de Paul u permezz ta' dan il-proġett il-mediċini ma jkollhomx għalfejn jinġibu minn Mater Dei jew minn ċentri tas-saħħa. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Juice Gallia għal il-popolazzjoni Maltija qed tgħix aktar fit-tul u l-fatt li n-numru tal-anzjani qiegħed dejjem jikber qegħdin jikbru wkoll il-bżonnijiet tagħhom fil-qasam tal-kura medika. Saħħu dejjem aktar mhux biss il-faċilitajiet li għandna bżonn tal-kura fit-tul imma anke fil-kura inqas fit-tul u allura qed nitkellmu fuq kura intermedjarja, imma fl-istess waqt ukoll kura sabiex inkunu qed ngħinu wkoll anke is-sistemi ta' kura tas-saħħa anke li jiġu provduti ġewwa l-Spar Mater Dei u jkun jistgħu jibdew jiġu provduti wkoll ġewwa dan il-kumpless ta' St. Vincenz. Spjega li matul din is-sena sar aktar investiment f'apparat mediku fosthom ultrasound machines u bone density scanner u qegħdin fl-istadju li jixtru aktar cardiac monitors, portable X-ray machines u air mattresses. Żied jgħid li ftit tal-ġimgħa oħra b'investiment ta' madwar 700,000 euro se jkun qiegħed jiżżanżan ukoll razzett terapeutiku, proġett li ser ikun qed jagħti lir-residenti l-opportunità li jaqtaw ħin ta' rilassament mal-eżis tagħhom waqt li jinteraġixxu mal-annimali. Semma kif St. Vincent de Paul se jibda implementa unit b'numru ta' magni li se jnaqqas b'mod sinifikanti l-piż fuq l-Isptar Mater Dei. Barra minn hekk se jiġi mwaqqaf dipartiment ġdid tal-kura paljattiva sabiex jingħata appoġġ speċjalizzat lill-pazjenti u lill-familji tagħhom. Bl-istess mod, b'investiment ta' 2 miljun euro, se tiġi introdotta magna tal-MRI li se tgħin fit-tnaqqis tal-lista ta' stennija u tipprovdi scans aktar effettivi għall-anzjani. Tem jgħid li hemm ukoll pjanijiet sabiex jiġi żviluppat unit tal-kura intermedjarja li ser ikun kruċjali biex jappoġġja l-kura, l-irkupru u tranzizzjoni ta' pazjenti mill-isptar għal kura fid-dar.